Il-ġimgħa filgħodu l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat ippubblika tarif dwar ir-rata ta' dolo tal-ħajja fil-pajjiżi membri taż-żona Ewro u tal-Unjoni Ewropea. Minn dan it-tarif jirriżulta li f'Novembru Malta kellha t-tieni l-ogħla rata ta' dolo tal-ħajja fost 17 pajjiż membru taż-żona Ewro. Matul ix-xahar li għadda, ir-rata ta' dolo tal-ħajja f'Malta kienet ta' 3.6%. Dan meta bħala medja fiż-żona Ewro ir-rata ta' dolo tal-ħajja kien ta' 2.2%. Seba' pajjiżi membri ta' żona Ewro għandhom rata ta' dolo tal-ħajja saħansitra inqas minn dik medja. 8 pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea u li iżda mhumiex membri ta' żona Ewro wkoll għandhom rata ta' dolo tal-ħajja inqas minn dik ta' Malta. F'pajjiżi Ewropej fejn il-pagi huma ħafna ogħla minn dik ta' Malta bħal Ġermanja, il-Belġjum, Franza, l-Olanda, id-Danimarka u l-Awstrija, il-prezzijiet ma żdiedux daqskemm żdiedu f'Malta. Iż-żieda fil-prezzijiet f'pajjiżna saret fl-iktar prodotti essenzjali, fosthom fl-ikel, fejn fuq temp ta' sena il-prezzijiet għolew id-doppju f'Malta minn kemm għolew fiż-żona Ewro.